Matul dibattitu fil-Parlament fuq l-estimi finanzjari tal-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-xogħol, il-Ministru responsabbli Byron Camilleri sostna kif fost l-oħrajn qed titħaddem l-istrateġija li qed tara l-prevenzjoni aktar minn kull ħaġa oħra b'korp tal-Pulizija viċin il-komunità fejn anke qed issarraf għal inqas każi ta' kriminalità fil-pajjiż minkejja żieda fil-popolazzjoni. Fost il-kisbiet li saru u semma li 20 sen ilu u b'popolazzjoni ferm inqas kien hawn 45 każ ta' kriminalità għal kull 1000 persuna. Iżda s-sena l-oħra kien hemm 30 każ ta' kriminalità għal kull 1000 persuna. Għal kif dan kollu qed isir b'ekonomija akbar, b'attività ma taqta' xejn, pajjiż mimli avvenimenti kbar kif ukoll b'esplużjoni tal-att ta' turisti. Biċċi minn quddiem niġi f'dan il-Parlament u nirrimarka b'mod pożittiv kif anke l-wedi li għamilna lin-nies li qed jarawna permezz tal-manifest Malta flimkien li vvutaw u tawna fiduċja fuqu, il-maġġor parti tagħhom diġà wettaqnihom u tinkomplu naħdmu sabiex inwettquh kollu. Semma kif il-ħidma li saret ibbażi iktar soda fuq ix issir il-ħidma fejn għalhekk se jkun qed jiġi introdotti l-panic alarms u l-electronic monitoring kif inwiegħed fil-budget li għadda. Dwar dan ħabbar li dawn se jkunu diskussi mill-ġimgħa d-dieħla fejn anke l-istess alarms waslu f'pajjiżna u ftit ġimgħat oħra biss se jkunu introdotti s-servizz formalment. Il-Ministru Camilleri semma kif irid ikollna pajjiż aktar sikur fejn anke s-suq tax-xogħol ikun b'saħħtu u ġust fejn il-ħidma ta' eluf ta' ħaddiema jitgawdew f'wieħed mill-iktar oqsma kruċjali għal dan il-pajjiż. Qal li għalhekk li dawn iż-żewġ għanijiet mill-iktar importanti għall kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin joffru serħan il-moħħ fl-bliet u fl-irħula tagħna bilan li jiksbu aktar riżultati b'aktar ħidma biex ma' s-suċċessi diġà miksubin fejn anke hemm meħtieġa riformi dawn jitwettqu. Rigward l-allokazzjoni finanzjarja, tissemma kif il-Ministeru diġà wettaq il-maġġoranza tal-wedi l-kbar tal-manifest elettorali u minn barra hekk ġie allokat l-ikbar ammont ta' fondi li qatt kien hemm mal-forzi tal-ordni. Tal-investiment rikorrenti jlaħħaq madwar il-228 miljun biflimkien ma' investiment kapitali ta' 25 miljun euro. Semma kif inutli titkellem dwar Malta sikura jekk ma tallokax ir-riżorsi fejn dawn se jkunu qed iseħħu aktar proġetti kif ukoll kondizzjonijiet aħjar għal ħaddiema. Camilleri semma wkoll ir-riforma fis-suq tax-xogħol u l-ħaddiema minn pajjiżi terzi fejn din mhux waħda iżolata u tingħaqad mar-regolamenti tat-temping agencies mal-white plates kif ukoll mal-bidliet li saru fil-kirjiet. Qal li minħabba li qed ikunu mifhuma l-prijoritajiet tan-nies issa jmiss li wieħed jara l-kwalità u għalhekk huma importanti li biex il-pajjiż ikompli jimxi l qudiem iridu jitwettqu l-bidliet neċessarji.